Mal-Partit Nazzjonalista kollox bit-terms and conditions. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Partit Laburista waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta flimkien hekk kif ġie rimarkat it-taħwit fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista li ġab miegħu konfużjoni li ma bħala f'ħafna każijiet. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Jien Borġ irrimarka numru ta' wedi tal-Partit Nazzjonalista li kollha jinkludu ċerti kriterji fosthom dik li tirrigwarda l-konformità mal-miri ESG. Dawn il-wedi b'din il-kriterja jammontaw għal waħda minn kull 15 il-weda. Tenna wkoll kif dan japplika għal ħafna mill-miżuri. Fil-fatt innota kif il-kelm iżda fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista tfetx 87 darba. Dan fil-waqt li l-kelma kriterji tfetx 49 darba u l-kelma konformi titla 41 darba. Bekk in-nuqqas ta' serħan il-moħħ jekk il-Partit Nazzjonalista jingħata l-fiduċja sabiex imexxi pajjiżna. Fl-2017 il-Partit Nazzjonalista għamel koalizzjoni tal-konfużjoni, però 5 snin wara lanqas għandhom bżonn ikunu f'koalizzjoni sabiex jintilfu fl-istess konfużjoni. Il-Partit Nazzjonalista f'din il-kampanja elettorali ħareġ manifest darbtejn, 3 u spiċċa kulħadd konfuż. Minnaħat jew il-Ministru għal-Finanzi Clyde Caruana rrimarka n-nuqqas tarfin tal-kelliema tal-Partit Nazzjonalista dwar il-proposti li poġġa l-qoddim l-istess partit. Nuqqas tarfin li derċar waqt dibattiti li kellu l-Ministru Caruana ma' kelliema differenti tal-Partit Nazzjonalista ħlief il-kelliema għal-Finanzi Mario De Marco li mhux jingħata viżibilità mill-istrateġisti ta' Bernard Grech. Il-Ministru Caruana spjega wkoll kif ġew injorati dawk li jieħdu l-paga minima iżda mhux biss. L-anomalija jew ossija li wieħed jinjora, aktar milli anomalija wieħed qed jinjora daw kollha l-aktar li għandhom bżonn il-minimum wage earners, kompletament injorati. Se nkun qed nispjega wkoll imma kif mhux biss ġew injorati, imma saħansitra se jkunu qar milli qegħdin illum. Imma mbagħad fuq in-naħa l-oħra min jaqla l-aktar f'dan il-pajjiż, jiġifieri dawk illi għandhom iktar minn 60,000 se jkunu qed jingħataw 2,000 euro lura. Mela dan huwa każ klassiku u ċar ta' min għandu jingħatalu aktar u min m'għandux jittieħidlu saħansitra il-ftit illi għandu.